Matul ix-xahar li għadda għaddew kważi nofs miljun passiġġier fl-Ajruport internazzjonali ta' Malta. F'xahar meqjus mhux daqstant b'saħħtu għat-turiżmu, Novembru wera li kien ir-raba l-aktar xahar din is-sena li l-mitjar l-akbar tkabbir. In-numru ta' passiġġiera li għaddew mill-ajruport ix-xahar li għadda fisser ukoll 8.7% aktar mill-istess xahar tas-sena l-oħra. Naturalment, l-akbar żidiet ta' passiġġiera li ra Novembru kienu ġejjin primarjament mir-Renju Unit, l-Italja, Franza u Spanja. Iżda is-suq mir-Renju Unit ra tnaqqis ta' perċentwal, filwaqt li Franza u Spanja raw żidiet qawwija. Minkejja dan, aktar minn wieħed minn kull ħames passiġġiera li kienu fl-ajruport ta' Malta kienu ġejjin mir-Renju Unit. Hekk kif qrib il-110,000 kienu passiġġiera minn dan il-pajjiż. Fi stqarrija l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta spjega wkoll li s-suq Taljan u Spanjol esperjenzaw tkabbir li jista' jiġi attribwit għall-introduzzjoni tar-rotot ta' Trieste u Santiago de Compostela għall-istaġun. Mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hemm ukoll żewġ rotot oħra, ir-rotta lejn u minn Pafos Ċipru u lejn u minn nies fis-Serbja. Dawn iż-żewġ rotot flimkien ma' dawk ta' Trieste u Santiago de Compostela kienu responsabbli għal ftit aktar minn 10,460 moviment tal-passiġġieri mit-traffiku totali ta' Novembru. F'Novembru kien hemm żieda wkoll fil-movimenti tal-ajruplani li laħqet kważi 3,000 moviment jew 8.5% aktar meta mqabbel ma' Novembru tas-sena l-oħra. L-aktar jum impenjattiv għall-ajruport matul ix-xahar li għadda kien it-2 ta' Novembru. 79% tat-turisti li jżuru Malta jgħaddu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u għaldaqstant dan jirriżulta fi traffiku ta' madwar 6.8 miljun passiġġier fis-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.